Wara l-40 jum tar-Randan, illum il-Knisja Kattolika tfakkar il-ġrajja tal-Passjoni u l-Mewt ta' Ġesu Kristu. Bil-ġimgħa l-kbira waħda mill-aktar ġranet solenni fil-kalendarju tal-Knisja Kattolika u f'pajjiżna dan jinħass b'mod partikolari b'atmosfera ta' kwiet u riflessjoni. Il-knejjes f'pajjiżna jinbidlu f'ambjent ta' meditazzjoni waqt li l-altari jiżżarmaw u l-Ewkaristija tinżamm fis-sepulklu, anki permezz ta' tradizzjoni ta' seba' visti li siru f'ħamis ix-xirka fil-għaxija u filgħodu f'jum il-ġimgħa l-kbira. Fit-tlieta ta' wara nofsinhar saret l-adorazzjoni tas-salib fejn matula jinqara r-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu Kristu li waslet għal-mewt fuq is-salib. Wara li tintemm din il-funzjoni minn 12 lokalità f'Malta u 4 lokalitajiet f'Għawdex joħorġu l-purċissjonijiet bil-vari li juru x-xeni mill-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Bl-ewwel purċissjoni bil-vari bdew isiru fis-seklu 17 fir-Rabat u l-Belt Valletta. B'din it-tradizzjoni bdiet tinfirex u l-purċissjonijiet bdew isiru fil-Kottonera u mbagħad infirxet mal-pajjiż kollu u anke fil-Gżira Awċija. Bosta persuni jilbsu ta' personaġġi bibliċi li juru personalitajiet differenti mill-Bibja. F'dan il-jum il-knejjes madwar il-pajjiż ma jdoqux il-qniepen fejn f'xi lokalitajiet tinda iċ-ċuqlajta.